Is-saħħa, il-faqar u drittijiet soċjali u ċivili huma fost loqsma li din is-sena l-Gvern se jkun qed jaffaċċja biex jeleb l-isfidi li jġibu magħhom. Fid-diskors tiegħu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għar-riċeviment annwali, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li hemm bżonn ta' bidla għall-aħjar. Maħniex sodisfatti mill-status quo, l-ħfef ħaġa għall-Gvern huwa li jħalli l-affarijiet kif huma, m'għandniex dak il-lussu. U laqqas li kieku għandna mhijiex fin-natura tagħna. Il-Prim Ministru qal li sena ilu fl-istess okkażjoni kien tkellem fuq il-pjan tal-enerġija, pjan li fi ftit tal-ġimgħa oħra se jkun qed jiġi proħs fil-kontijiet ta' 25%. Fix-xhur li ġejjin għandna naraw bidliet fis-sistema fil-ġudikatura u l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-qasam tas-saħħa se jiġi indirizzat fosthom il-problema tan-nuqqas ta' sodot, is-sistema tal-Pharmacy of Your Choice u l-istok tal-pilloli. Din is-sena l-Gvern se jkun qed jindirizza wkoll il-problema tal-faqar, ġlieda li trid isseħħ mingħajr piż fuq iċ-ċittadini u n-negozji. Barra minn hekk għandha ssir ħidma dwar id-drittijiet soċjali u ċivili ġodda għal kulħadd. Minkejja li naf li l-issues forsi mhumiex popolari ħafna, minkejja li naf li forsi hemm ħafna nies illi mhux qed jifhmu hawnhekk iridu nispjegaw aktar dak li qegħdin nagħmlu, il-kwestana favur drittijiet għal minoranzi ħatibqa' hemmhekk. Tkellem ukoll dwar id-diskussjoni fuq il-legalizzazzjoni ta' xi drogi biex is-sistema toffri għajnuna lil min jaqa' fil-vizzju imma tkun soda ma' traffikanti. Bħala missier nibżal uliedi, ma bħala leġislatur naf in-numri ta' sistema li mhijiex qiegħda taħdem. Biex isiru dawn il-bidliet żied jgħid il-Prim Ministru hemm bżonn tal-finanzi u l-pjan tal-Gvern u li ma jżidx piż fuq iċ-ċittadin imma li jaħdem biex tikber l-ekonomija, li jibqa' jiżdied ix-xogħol, jonqos il-qatt u jissaħħaħ is-settur privat. Għaldaqstant il-Gvern se jkun qed jaħdem fuq proġetti bħal reklamazzjoni tal-art u l-programm ta' investiment individwali biex lejn pajjiżna jiġu attirati l-aqwa talent u investiment. Huma flus iridu ninvestu baqal kbir u ma flus li jridu jservu għal ġenerazzjonijiet li jmiss biex verament nibnu dak li aħna qed insejħu u nemmnu fiha bħala Malta aktar b'saħħitha u Malta aktar ġusta.